Il-gamima Rita hija fost tmien gamim li ntelqu fis-selvaġġ mill-membri tal-Federazzjoni Kaċċaturi Nasaba Konservazzjonisti, l-FKNK, biex tkun tista' titwettaq aktar riċerka u jiġi sorveljat aħjar il-moviment u l-imġiba tal-gamim fis-selvaġġ waqt il-passa. Din ir-riċerka qed issir grazzi għall-investiment ta' 14,000 euro li l-Gvern għamel biex ikunu jistgħu jinxtraw minn transmitters ta' traċċar bis-satellita tal-GPS li permezz ta' imbrigatura speċjalizzata ġew imlibsa fuq 8 gamim tal-ewwel sena. Dawn it-transmitters jiżnu biss 5 grammi u l-batterija tiġi ċċarġjata minn panel solari ċkejken. Il-President tal-FKNK, Lukas Mikallef, qal li l-ewwel żewġ gamimiet intelqu fit-18 ta' Mejju, filwaqt li l-għada intelqu 6 gamimiet oħra. Ftit ta' snin ilu l-FKNK bda bdiet tal-proġett li nrabbu u nislu l-gamim fil-magħluq u eventwalment jintelaq lura fis-salvaġġ fi-staġun magħluq tal-kaċċa għax ma ntilqux biex jiġi kkaċċjat imma propju biex infornu l-popolazzjoni Ewropea għax dak huwa l-unika kontribut li Malta tista' tagħti għal din l-ispeċi. Is-Sur Mikallef spjega li l-waqfa tal-gamima Rita f'Tutarkan fil-Bulgarija hija interessanti ħafna għaliex it-tmien pajjiżi tal-popolazzjoni ta' referenza għal gamima li ntużaw mill-awtoritajiet lokali biex jaslu għal kwoti tal-qbit nazzjonali ma jinkludux lil Bulgarija peress li l-ebda rkupru ta' ċurket ma ġie reġistrat lokalment għal dan il-pajjiż. Għandna gamima marret f'post li l-askwadna nafu li l-gamim qiegħed imur jew jiġi minn dal-pajjiż li huwa propju l-Bulgarija. U propju nilqaw anzi meta rajni ħassen konna emozjonata ħafna li rajna dan it-tip ta' riżultat li propju ħajħallina aktar nimmirħu u nikbru aktar f'dan il-proġett u nisperaw li jerġa' jkollna għajnuna finanzjarja li xiswa ħafna flus dan il-proġett. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet tal-FKNK, il-Ministru Silvio Xkembri feraħ lill-Federazzjoni Maltija għal dan ir-rapport u nnota kif l-FKNK qiegħda tgħin fil-konservazzjoni tal-ispeċi tal-gamim.